Persuni li jkunu Malta għal żjara u li jiksru l-liġi jistgħu minn issa l-qudiem ikollhom il-permess tagħhom biex jibqgħu fil-pajjiż irtirat u jiġu ordnati jitilqu qabel tintemm il-btala tagħhom. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Internu u s-Sigurtà ħabbar li dan jista' jseħħ meta persuni li ma jgħixux Malta jingħataw multa jew aktar minn multa on the spot li flimkien jammontaw għal 200 euro jew aktar. Ġie spjegat li f'dawn iċ-ċirkostanzi il-każ jiġi riferut lill-Uffiċjal Prinċipali tal-Immigrazzjoni. Wara li qis iċ-ċirkostanzi kollha, dan ikun jista' jiddeċiedi jekk il-preżenza tal-persuna hijiex kontrarja għall-ordni pubblika, is-sigurtà pubblika jew l-interess pubbliku. Il-miżura tidħol fis-seħħ wara sensiela ta' rapporti dwar storbju, vandaliżmu u mġiba antisoċjali, partikolarment f'lokalitajiet turistiċi bħas-swieqi. Aktar kmieni dan ix-xahar 12-il turist barrani li kienu qed joqogħdu fi blokka ta' appartamenti mikrija għal żmien qasir fis-swieqi ingħataw multi on the spot li flimkien kienu jammontaw għal kważi 2000 euro. Dan wara rapporti ta' storbju u mġiba ħażina. L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu kienet ordnat ukoll l-għeluq tal-blokka wara l-ispezzjonijiet sabu qatt ta' appartamenti li ma kinux qed jitħaddmu skont il-kundizzjonijiet tal-liċenzja. Malta tibqa' pajjiż miftuħ, akkoljenti u sigur. Nilqgħu bidejna miftuħa lil viżitaturi kollha li kull sena jażlu lil pajjiżna u li jirrispettaw il-liġijiet u l-komunitajiet tagħna. Iżda ma nistgħux u mhux se naċċettaw li numru żgħir ta' persuni jabbużaw mill-ospitalità tagħna, iġibu ruhom b'mod irresponsabbli u jfixklu l-paċi pubblika, sostna l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Glenn Bedingfield. Saħaq li min jażel li jikser il-liġi jew joħloq periklu għas-sigurtà pubblika għandu jkun jaf li se ħabba twiċċu ma' konsegwenzi immedjati, inkluż li jitneħħa minn Malta qabel it-tmiem tal-btala tiegħu. L-avviż legali jipprovdi wkoll dritt ta' appell. Persuna li tkun suġġetta għal deċiżjoni ta' tneħħija tkun tista' tappella quddiem it-tribunal kompetenti fi żmien ġurnata tax-xogħol mindu tiġi nnotifikata.